Għal sena oħra fl-ewwel 6 Ottubru, in-Notte Bianca se żżejjen it-toroq tal-Belt Valletta b'kuluri u attivitajiet differenti. Fost l-attivitajiet differenti mis-soltu se jinfetaħ ukoll il-kampnar tal-Katedral tal-Ingliżi li l-pubbliku jrid iċempel fuq numru apposta sabiex jibbukja postu biex iżuru. Apart il-bibien miftuħa tat-teatri, palazzi u postijiet storiċi, għall-ewwel darba se jkun hemm roaming jugglers fejn kemm tfal u anke adulti se jkunu jistgħu jipparteċipaw. Fit-tnedija tan-Notte Bianca ta' din is-sena, il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus qal li din is-sena l-udjenzi se jkunu qed jaraw xogħlijiet ta' artisti internazzjonali u li sabiex wieħed jasal il-belt se jkun hemm servizz estiż ta' trasport bil-baħar mill-Kottonera u minn Taslima u l-ħin tal-operat tal-lift tal-barrakka se jkun estiż. Id-direttur artistiku ta' Notte Bianca Antoine Farrugia spjega li din is-sena irċevew iktar minn 100 applikazzjoni mill-artisti li jixtiequ juru t-talent tagħhom f'Notte Bianca. Aaron Zara, iċ-chairman ta' Festivals Malta, irrimarka li dħul f'Notte Bianca huwa bla ħlas. Żied jgħid li Festivals Malta qed taħdem fuq programm sħiħ ta' attivitajiet għax-xitwa li n-Notte Bianca timmarka l-bidu tal-istaġun tagħhom. Fid-diskors tiegħu, il-Ministru għall-Wirt Kulturali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici tkellem dwar l-importanza li l-kultura tkun aċċessibbli għal kemm jista' jkun persuni u qal li l-avveniment annwali ifisser ċelebrazzjoni tal-Belt Valletta li hija wirt kulturali tal-UNESCO.